Diskors ieħor negattiv mill-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Fid-diskors tiegħu għall-Budget 2015, budget li għalih kien hemm reazzjoni pożittiva fost l-imsieħba soċjali, Busuttil iddeskrivi hekk. U l-budget fil-fatt ta' nhar it-tnejn ma kien xejn ħlief eżerċizzju ta' cover-up. Cover-up kull sens. Minkejja riżultati miksuba minn pajjiżna u tifħir mill-Aġenziji ta' Kreditu Internazzjonali kif ukoll il-Kummissjoni Ewropea, Busuttil baqa' jara biss il-famużi bozzozz ħomor. Hemm numru ta' bozzozz ħomor fl-ekonomija li qegħdin jinxtalu u dan il-gvern mhux qiegħed jagħti kasom. Hemm numru ta' warning signs. U minkejja li l-parti l-kbira tal-impjiegi mal-gvern żdiedu minħabba sitwazzjoni temporanja ta' trasport pubbliku, kif ukoll f'setturi essenzjali bħal edukazzjoni u s-saħħa, Busuttil baqa' jsostni li dan huwa ħażin. U dwar it-trasport pubbliku Simon Busuttil qal hekk. U s'issa l-unika ħaġa li nafu hu li t-trasport pubbliku sar qar milli sabu l-gvern. Busuttil żied jgħid li f'sentejn il-gvern fawdex m'għamel xejn u kompla jikkritika ż-żieda tal-kola li ddeskriva bħala redikola. Barra minn hekk tenna li l-faqar taħt gvern laburista żdied, għalkemm l-aħħar statistika tal-INSO tirreferi għall-aħħar perjodu taħt gvern nazzjonalista. U minkejja li gvern preċedenti kellu pjanijiet biex jibni sular ieħor fuq l-emerġenza, illum Busuttil mhux sorpriż tal-kwalità baxxa tal-konkrit. Bħal dak li qallu bini illi mġi mibni għal solar wieħed huwa skandlu illi ma jiflaħx 2, 3, 4 solari, mhix skandlu. Mhix skandlu. Simon Busuttil kellu wkoll qatt ta' modi kif jiddeskrivi l-gvern bl-aġġettivi li juża issoktaw ma' sensiela ta' dikjarazzjonijiet negattivi li jagħmel. Min jikdeb jgħidulu kidib. F'20 xahar għamiltna l-ar fl-Ewropa. Ipokrita! Ipokrita!